Kien iffirmat ftehim bejn il-Gvern u l-Fondazzjoni Nazaret li jfisser investiment ta' €1,400,000 fl-operat ta' din id-dar li tagħmel tant ġid. Dan huwa ftehim li jinvolvi kuntratt ta' għajnuna finanzjarja għal 3 snin biex it-tlet djar fih dan il-fondazzjoni jkunu jistgħu jagħtu servizzi tal-ogħla kwalità li 28 residenti li jgħixu fihom. Sostnuta minn għajnuna 24 carer u impjegati oħrajn, dawn id-djar joffru servizzi li varjaw skont id-diżabilità ta' dak li jkun. Qabel ma kien iffirmat il-ftehim, l-amministratur tal-Fondazzjoni Angelo Zara spjega kif kuntratt ta' dan it-tip kien ilu jintalab is-snin. Iżda kien biss issa li ttieħdet azzjoni u se jkollhom l-appoġġ finanzjarju meħtieġ. Konna nitolbuh naħseb illi bejn wieħed u ieħor xi 6-7 snin. Però qabel dejjem għaddewna biż-żmien. Il-ftehim kien iffirmat fuq mejda imdawra b'residenti li tbissima fuq fomhom u l-għajnejn jixelu tagħhom u rew biċ-ċar li jinsabu kuntenti f'din id-dar. Kuntenti f'dar li qed tagħtihom il-wens li għandhom bżonn. Konna nitolbuh naħseb illi bejn wieħed u ieħor xi 6-7 snin. Però qabel dejjem għaddewna biż-żmien. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana fissra dan il-Public Social Partnership bħala kruċjali biex Fondazzjoni Nazaret ma tibqax tiddependi biss fuq il-fondi li jingħataw l-għaqdiet. Mhux lok li tistrieħ biss fuq lotjiet li jingħataw mill-pubbliku, allura kuntratt biex jiġi finanzjat is-servizz, kuntratt ta' 3 snin fejn ħajkun hemm allokati total ta' €1,400,000 biex ikun jista' jiġi ffinanzjat dan is-servizz, titjib il-kwalità u jkun hemm is-serħan tal-moħħ għall-Fundazzjoni Nazaret.